l'om se ne scopro ħafna dwar il-protezzjoni ċivili, ma għandna lill-Peter Porcolero. Għaxar mistoqsijiet f'ħames minuti, issa naraw. Merħba, dan huwa Shooter, illum is-sibt u magħna għandna ċ-ċief tal-Protezzjoni Ċivili, il-Peter Porcolero. L-ewwel mistoqsija, tlaqna. Bħal organizzazzjoni, ikun hemm xi ħadd li jistudja t-temp u jgħid illum iżma ġej xi ta' qawwija, ġej xi maltemp biex tkunu preparati. Iktar minn hekk konna għandna ftehim mal-Uffiċċju Meteoroloġiku kull meta jinnot li ġej xi maltemba ta' fuq Malta jafżana u minn qabel kemm jista' jkun malajr biex inkunu preparati u noħorġu il-warnings li kun hemm bżonn lill-poplu magħna. U x-xemx jew ix-xita lara għalikom? Ix-xita. Ix-xita, ix-xemx sħana, imma ix-xita. U rrieħ. U rrieħ. Għal grazzja tal-Alla ngħidu għandna t-turisti dejjem jiżdiedu tajjeb, issa apparti ċ-ċans li jispiċċanna sunscreen f'Malta lilkom. Jinkwetawkom it-turisti? Iktar ma żitt nies, iktar tiżdiet il-probabilità li jkollok inċident, dik hija xi ħaġa komuni. Bħal meta għandek triq vojta ċ-ċansis li jaħbtu l-karozzi huwa inqas minn meta jkollok triq mimlija ħafna karozzi għaddejjem fuq xulxin. Ġifieri fis-sajf min jaf x'ikollkom. F'attivitajiet kbar tipo l-karnival taħsbu f'eventwalitajiet jinnaf li jinqelb il-karru u jiġi fuq in-nies. Kull meta organizer jorganizza kwalunkwe tip ta' event, irid jagħmel risk assessment fejn professjonisti jiċċekjalu x'jista' jiġri. Issa ma jfissirx li jista' jolqotlu kollox imma jibmur l-iktar affarijiet li jistgħu jmorru ħażin u aħna dak naraw wara biex anke nibagħtu l-fire engines u n-nies fuq il-post li huma iktar adattati għal dak l-event. Issu preparazzjoni għal dak li jista' jaqbel. Rajja, tista' twaqqa n-numru 3, n-numru 4, naħseb din hija l-iktar mistoqsija li tiġik. Mela aħna biex nassu minn post tal-ieħor fil-peak hours fil-ħodu għall-offsinar toħdilna ħafna ħin. Meta jkollkom għajta dak il-ħin? Kif jirnexxielkom? Mela bdilna l-istrateġija tad-dipartiment fejn qed nibnu ħafna stazzjonijiet iżgħar minn dak li kienu jkunu qabel biex ikollna nattakkaw l-inċident minn ġiex postijiet. Barra minn hekk ukoll minħabba t-tutown in-nies jersqu minn nofs kif jistgħu. Ma jfissirx li ħadd ivvjaġġa bħalli kieku qed tivvjaġġa fit-triq vojta. Ma dejjem aħjar u naslu fil-ħin. Minn hawn appellawlkom esqu minnofs dak każijiet sewwa. Tlaqna, niżżel liemu l-iktar post diffiċli biex ilkom tilħqu u kif titrejnja għal affarijiet bħal dawn. Mela ħafna drabi l-irdumijiet ikunu l-iktar post diffiċli anke għaliex ma jkunx indikazzjoni ċara fejn fl-irdum għax ovvjament m'hemmx toroq u smid tat-toroq u hekk. U allura sa biex tilħaq il-post ikun diffiċli biex nitrenjaw nippruvaw nilħquh minn kull parti, minn il-baħar jekk jista' jkun, jekk tistgħux mill-art u nippruvaw jkollna wkoll pjanti ta' fejn nistgħu nitlu u sa fejn nistgħu naslu bil-vetturi. Festi, nar, x'inkwiet iġibilkom? Mela, il-manifattura tan-nar hija aktar perikoluża milli meta jsir il-letting off of fireworks, għaliex meta jiġu sparati l-fireworks sa ċertu punt huwa aktar kontrollat hemm il-liġi hemm il-permessi. Ħafna darba jiġu sparati fl-istess post ġifieri dik hija xi kontrollata. Il-manifattura tan-nar iġib il-periklu tagħha minħabba l-fatt li dan huwa esplosiv. Għalkemm illum irrid ngħid li l-livell ta' safety għalhom ħafna. Sa grazzja tal-Alla dejjem. Waqqa 6. Terremoti f'Malta saru, x'inhu huma l-preparamenti minn naħa tagħkom jekk isir terremot u x'għandhom jagħmlu n-nies jekk iħossu terremot qawwi? Mela, nagħmlu diversi eżerċizzi minn naħa tagħna biex nippreparaw anke l-forzi tagħna il-forzi tas-salvataġġ għal kwalunkwe terremot biss. Wieħed irid jgħid ukoll ma niskludux li konna bżonn għajnuna internazzjonali jekk għal ħares qatt tiġri bħalma kellhom bżonn it-Turkija jiġu pajjiżi minn barra bħalma aħna stess qegħdin nagħmlu milli morru ngħinu f'pajjiżi oħra. In-nies jekk iħossu teżiża huma li joħorġu barra mill-bini u jersqu kemm jista' jkun ferjas fejn il-bini ma jkunx qegħdin taħtu. Problema. Imma isma, Malta il-kosta tagħha mimlija grotti, grotot, ma nafx kif tgħidu l-erien tajjeb. U divers ifittxuhom, ovvjament għax huma sbieħ. X'perikli jistgħu jidlu għalihom? Fil-komunità tad-diving jeżisti l-mekkaniżmu kif inti ġġib ruħek taħt il-baħar. Jekk inti ħadd tidħol meta jkollok tfa' dal-iftitarja u tiddeċiedi li ħadd tidħol ġo għar mingħajr ħbula, mingħajr xejn qed tistied l-inkwiet. Jiġifieri minnhom infushom id-diver stess ħafna drabi jkunu saru b'responsabilta. Jekk inti qed tgħumu sibt grotta m'għandekx tidħol fiha sakemm ma kontx pjanat li ħadd tidħol fiha. Ġieli bagħad tgħidu biex irrispondejtu għal-sitwazzjoni u minn dak kien għajlem mbagħad kif tirrispondu?
Mela iktar mill-li imbatu biex nirrispondu tkun is-sitwazzjoni tkun diffiċli kif tkun ġiet. Biss aħna naħdmu b'ċertu protokolli li huma guidelines li jgħiduk isuqqa fasta kif għandek tintervjeni, mbagħad tintervjeni skont kif ikun ġara l-inċident. L-aħħar waħda diġà rispondejt li biċċa minnha meta naraw ħaddiema minn tagħkom volontiera wkoll li jmorru eżempju post bħat Turkija fejn seħħ terremot. Għaliex isir primarjament? Mela one bħala solidarjetà mal-pajjiżi l-oħrajn. U tu ila li xuwa mezz tajjeb ta' kif wieħed iħarreġ ruħu f'diżastri li qed jiġru għand ħaddieħor. Ngħinu u nsalvaw nipproteġu. Ngħinu u nitalmu. U aħna ħanatuk il-midalja ta' Shooter għaliex grazzi tax-xogħol li tagħmel inti u l-kollegi kollha tiegħek u ibqgħu proteġuna u di ta' Shooter ħalli tibqa' tiftakar fejna wkoll. Grazzi ħafna. Aħna nitgħu għadha saħħa.